Paul Sammut għandu 57 sena. Għal 3 snin u għamel diversi testijiet li kienu qed jindikaw li seta' kien hemm xi ħaġa ħażina, iżda mingħajr ebda sintomi jew uġigħ. Eventwalment instab li Paul għandu forma rari ħafna ta' leukemia. U ilu jgħix f'appartament f'Puttino House f'Sutton flimkien ma' Martu Kristina għal dawn l-aħħar 5 xhur sakemm qed jirċievi kura speċjalizzata fl-Isptar Royal Marsden. Nimissjaw il-familja, għandna l-familja qiegħda d-dar, għandna ġifieri kollox ħallejna kollox warajna, qed tifhem jobs and so on, hemm ħafna affarijiet, imma mill-banda l-oħra hawnhekk japprovaw jaraw kif jagħmlu biex jiġifieri biex jagħmlu u jonsok xi ħaġa, you're a phone call away. Barra Puttino House, Puttino Cares joffri wkoll appartamenti f'Martin Court. Dan kien il-bidu tal-proġett ta' akkomodazzjoni offrut minn Puttino f'din il-lokalità. Hawnhekk iltqajna ma' Andreana li għandha 72 sena u hija l-xieħ pazjenta residenti fl-appartamenti ta' Puttino. Ilha hawnhekk flimkien ma' żewġha għal dawn l-aħħar xarejn u qalet li grazzi għal Puttino tħossha qisha qiegħda d-dar. Ħossni all right hawnhekk. Ħossni home isek għax għandek kollox anka television bil-Malti. U għajnuni ħafna anka meta tlaqt mill-airport minn Malta bdew jgħinuni. George Farrugia u Martu Mary waslu ftit tal-jimilu. Din it-tieni darba li tala fir-Renju Unit għal kura minħabba li wara 5 snin reġa' feċċ il-kanċer. Anki dakinhar u kien sab lajnuna mingħand Puttino. Kunu ġenerużi ma' Puttino. Għaliex illum jien u għadint. Ma tkunx taf, din hija kaxxa magħluqa, tkun tistenniek wara kantuniera, u meta taf li inti hemm bniedem li ħajjejnek bil-qalb kollha mingħajr ma jgorr u mhux se jiġġarġak xejn. Dan huwa Puttino. Matul is-sena li għaddiet madwar 60 pazjent Malti jitlaq ir-Renju Unit għal kura kull xahar. Minn barra l-appartamenti ta' Puttino House u Martin Court, Puttino Cares qed jikri wkoll 6 appartamenti oħra f'Sutton li jiswew ma' 60,000 euro kull 6 xhur f'kera taxxi lokali u manutenzjoni. L-appartamenti mixtrija swew qrib l-4 miljun euro u nofs li minnhom qatt fadal madwar 1 miljun euro u nofs xi jitħallas.